Mateus, nisimgħu ħafna qlajiet x'tikol, x'ma tikolx, x'eżerċizzju suppost nagħmlu jew le, insomma ħafna qlajiet kulħadd jgħid tiegħu. Li huma dawk il-qlajiet li mhux suppost nagħtu kasom jew ma nimxux fuqhom. Proset, mela, l-ewwel qabel kollox ma jeżistix ikel illi għax tiklu wara ċertu ħin ħażin imma x'tiklu qabel ċertu ħin aħjar. Ġifieri nisimgħu tikolx carbohydrates wara s-sitta pereżempju. Eżatt, ġieli għax imurlek xaħam. Tiklu fl-4 ta' filgħodu, tiklu fl-4 ta' wara nofsinhar. L-istess effett jagħmilek. Normalment, issa fuq parir normalment ta' tabib, anke min ibati biex jorqod speċjalment, dejjem inħallu qisu idealment 4 sigħat bejn l-aħħar ikla mhux qed ngħidu sraqt xi lewżata, qed ngħidu kif naqra ħażin u s-sodda biex forsi ma jtellifx l-irqat. Però mill-bqija niklu fiex niklu l-ikel mhux ħajamel daqshekk differenza. Biex ma jtellifx l-irqat, mhux għax meta ħatorqod ħajaħdem iktar bil-mod. Ġifieri l-allum nitkellem xarli huwa fuq l-affarijiet jaffettwaw.